Il-Kamra tal-Kummerċ appellat lill-Oppożizzjoni Nazzjonalista biex tippreżenta viżjoni ekonomika kredibbli u fit-tul. Dan ħareġ waqt laqgħa li saret din il-ġimgħa bejn il-Kamra tal-Kummerċ u delegazzjoni tal-Oppożizzjoni mexxija mill-kap Alex Borg. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ William Spiteri Bailey sostna li n-negozji jinvestu biss fejn isibu ċertezza, direzzjoni u fiduċja aktar milli kritika f'botta għall-aġir tal-Oppożizzjoni li ħlif tikkritika ma tagħmilx. Hawnhekk hu sfida lill-Oppożizzjoni Nazzjonalista biex tispjega b'mod ċar x'tip ta' Malta trid tmexxi l quddiem kemm il-darba jkollha l-poter f'idejha. Fost l-oħrajn Spiteri Bailey staqsa lill-Oppożizzjoni kif beħsibha żżid il-produttività, tattira investiment ta' valur ogħla, tnaqqas id-dipendenza fuq tkabbir tal-popolazzjoni u ssaħħaħ il-kompetittività tal-pajjiż. Sostna li l-komunità tan-negozju iżjed milli kritika politika tistenna soluzzjonijiet konkreti. Fl-aħħar snin u taħt kapijiet differenti, il-Partit Nazzjonalista baqa' jtenni li l-pajjiż għandu bżonn viżjoni ekonomika ġdida mingħajr qatt ma propona xi ħaġa kredibbli kif ġie nnutat mill-Kamra tal-Kummerċ fil-laqgħa. Ta' min ifakkar li l-Oppożizzjoni lanqas kienet kapaċi tħejji dokument jew wieħed serju kif mistenni biex jiġi ppreżentat qabel l-aħħar budgets. Saħansitra fl-2024 bitħejjija għal budget tas-sena l-oħra, dokument il inżamm mistur spiċċa pubblikat mill-Partit Laburista stess u fih instabu qatt ta' żbalji bażiċi u proposti bla sustanza tant li kien ikkritikat fih danu stess.